James Magrin ħeles mill-arrest wara li trassa l-qorti akkużat bil-qtil ta' 3 ċikoni f'Haddingli. Fost ix-xhieda kien hemm dik ta' Rodrik Gallia, ħabib tal-akkużat. Gallia qal li dakinhar tal-każ wara li spiċċa mix-xogħol mar fl-alqa tiegħu viċin Haddingli flimkien ma' sħabu. Wara xi ħin James Magri telaq minn ħdejn sħabu hekk kif raw numru ta' ċikoni itiru viċin tagħhom u ma semgħu 3 tieri fil-waqt li ftit wara l-akkużat irritorna ħdejhom u qalilhom biex imorru d-dar. Rodrik Gallia qal l-akkużat ta' 41 sena minn Haddingli der ftit konfus kif qalilhom li spara fuq xi safar. La Rodrik u lanqas ħabib ieħor tagħhom Xenejzen Borċ maraw fuq liema speċi ta' sfur kien spara. Rodrik Gallia żied jgħid li wara li telaq mill-alqa l-akkużat ċempillu u qallu li kien żbalja. Fil-qorti der ukoll iċ-ċiklist li kien għaddej miż-żona Joseph Bsajla li sema ttieri fuq l-asafar protetti u ra raġel jiġri b'senter u għasfur f'idejh. Il-filmat ta' Bsajla ingħata lill-pulizija. Wara li ra għasfur mejjed iċ-ċiklist prova jċempel lill-ALE iżda ma rnexxilux u bekk għamel kuntatt ma' BirdLife Malta. L-akkużat James Magri ġie ordnat ħalles depositu ta' 3,000 euro u garanzija personali ta' 7,000 euro u ntalab biex jiffirma flassa darba fil-ġimgħa u ma jistax ikellem xhieda u lanqas ikollu x'jaqsam mal-kaċċa. Il-każ mistenni jkompli jinstema' fis-6 ta' Settembru fl-10 ta' filgħodu immexxi mill-Maġistrat Estrid Mejgrima.